Sħariċ ieħor li ġie ppubblikat fil-Malta Today juri kif id-distak bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista kompla jonqos biex issa niżel għal 9,000 vot. Fl-iktar sħariċ riċenti li kien ġie ppubblikat fis-Sunday Times of Malta fid-29 Ottubru, id-distak kien favur il-Partit Laburista bi 13,500 vot. U issa din id-differenza jidher li kompli tonqos sew. Minn dawk li wieġbon l-istħarriġ tal-Malta Today u għandhom intenzjoni li jivvutaw, jirriżulta li 49% għandhom intenzjoni li jivvutaw lil Partit Laburista, 45.4% lil Partit Nazzjonalista u 5.6% lil partiti politiċi oħra. 30.5% jgħidu li jew ma jridux jgħidu li min se jivvutaw jew inkella mhux se jivvutaw għall-ebda partit. Is-survey sar fost 637 persuna li wieġbu bejn l-ewwel u d-9 ta' Novembru, jiġifieri fil-ġimgħa tal-Baġit. Minn dan ħareġ li fil-maġġoranza iħossu li l-Baġit tal-2024 kien wieħed negattiv jew iħossu li bieħu mingħajru xorta. Dan fil-waqt li meta wieħed jara l-istampa kollha, fil-maġġoranza ma jaqblux ma' tmexxija tal-Partit Laburista taħt Roberta Bela. Dan l-istess ħariġ juri kif 41% ta' dawk li wieġbu ma jafdaw lill-ebda partit politiku fil-Parlament biex imexxi lil pajjiżna u l-ekonomija l qudiem. Meta wieħed jagħti ħarsa lejn il-mexxejja politiċi, Roberta Bela rebaħ il-fiduċja tal-pensjonanti filwaqt li Bernard Gregg żamm il-fiduċja tal-maġġoranza li għandhom bejn is-36 u l-50 sena. F'din l-aħħar kategorija, Bernard Gregg żied minn 12% għal 20% filwaqt li Roberta Bela naqqas minn 37% għal 31%. Bela tilef ukoll il-fiduċja ta' votanti iżgħar fl-età ta' 4 punti perċentwali.